1,600,700 depot. Din kienet is-somma finali miġbura waqt il-maratona l-Darbjorn li tellat tul il-jum tal-ħadd. 926,000 kienet iċ-ċifra li d-dar kellha bżonn biex il-ħolma ta' Bjorn Formosa issir realtà. Dik li f'Malta ikun hawn it-tieni dar għal pazjenti bl-ALS li se tinfetaħ f'Ħażebbuġ. Din id-dar mistennija li tkun b'kobor ta' 650 metru kwadru u se tkun mifruxa fuq 7 solari. F'din il-faċilità impjanat li jkun hemm il fuq minn 30 sodda, pool fuq ġewwa, kafetterija u kliniċi fost l-oħrajn. Dan il-proġett se jiġi jiswa mal-5 miljun euro. Fl-ħar 3 snin inġabru mal-4 miljun euro bl-aħħar ċifra miġbura ta' 1,600,000 euro. Setejn mhux ftit biex dan il-proġett ikun lest. Bjorn Formosa kien beda ALS Malta 6 snin ilu u minn hemm dejjem ħadem biex jgħin lill-pazjenti biex jgħixu ħajja aħjar. Fl-2017 l-ewwel dar ġiet inawgurata f'Ħalqormi, iżda sfortunatament din kienet wisq żgħira biex toffri sosten għal kull pazjent u proprju għalhekk li issa se tinfetaħ id-din id-dar għal persuni bl-ALS.